Membri ta' grupp kriminali ntbatu l-ħabs għal aktar minn 5 snin u nofs kull wieħed wara l-instabbu ħatja ta' sensila ta' serq minn residenzi fatta lokalitajiet fl-2021. Zaza Sasanja ta' 50 sena, Luka Mikazze ta' 45 sena, Zurabi Rattjani ta' 43 sena u Tengizi Giorgazze ta' 40 sena, il-kol mir Ġorġa, ġew kundannati mill-maġistrati lejn Rizzol 5 snin u nofs priġunerija u ordnati jħallsu l fuq minn 2500 euro fi spejjeż. Huma nstabbu ħatja ta' 21 akkuża, inkluż li kienu parti minn organizzazzjoni kriminali u li kkawżaw ħsara fi proprjetà ta' ħaddieħor. L-irġiel kienu tresqu l-qorti lura f'Marzu tal-2021 fejn ċaħdu l-akkużi għalkemm bidlu l-pożizzjoni u spiċċaw ammettew ħtijietom fit-8 ta' Novembru li għadda. Fis-sentenza tagħhom il-maġistrat innotat li r-reati kienu aggravati u bekk kien jistħoqilhom sentenza ta' priġunerija. L-ispetturi Joseph Merċieqa, Sejver Baldacchino u Kristina Delija mexxew il-prosekuzzjoni waqt l-avukat Noel Bianco dera l-akkużati.